Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis u tinġbarnaw fl-imkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija bħalma nagħmlu kull nhar ta' Ħadd. Hekk il-liturġija tal-kelma llum anzi l-Knisja tagħmlilna s-sollenità tal-ġisem u d-dem imqaddes ta' Ġesu, l-Ewkaristija, li niċċelebraw kull nhar ta' Ħadd li hija l-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Imma nafu verament x'inhi l-Ewkaristija. Ġesu li jidħol fil-ġisem tagħna meta nirċivuh u aħna nsiru parti minnu u jsir parti minna, l-intimità tal-imħabba. Alla li aħna midinbin, li aħna dajfa, Alla xorta jiġi ġewwa fina biex ifejjaqna, għax is-sakrament tal-Ewkaristija wkoll fejqan. Fejqan tad-dnubiet tagħna, jaħfer id-dnubiet tagħna. Ġesu jfittixna biex jiltaqa' magħna u għad-duwa, l-Ewkaristija għad-duwa tal-ħajja tagħna. Għalhekk bi preparazzjoni lejn għal din il-quddisa, llum ukoll nitolbu għal missirijiet kollha u jum il-missier biex il-mulej jagħti il-missirijiet id-den u l-għaqal ħajmexxu l-familji flimkien mal-mara. Għalhekk nitolbu lil Alla ukoll għall-erweħ ta' Ruħ Marija Ġwan, Patist u Giuseppe Grima li għalihom ser nofru din il-quddisa. Għalhekk fi-skit ta' qalbna nagħmlu eżami qasir tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha u li lkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna għalina, int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Int waħdek fl-ola Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier. Nitolbu. U Alla inti f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li jintalla u tgħix wis-saltan ma' Alla l-Missier flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Ħareġ bil-ħobs u l-inbit. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Melkisedek, sultan ta' Salem, li kien qassis ta' Elejon Alla Loli, ħareġ bil-ħobs u l-inbit u bierek lil Abram u qallu: Imbierek Abram minn Alla Loli li għamel is-sema u l-art. Umbirek Alla Loli li reħa fidejk l-edowa tiegħek. U Abram taħle xhur minn kollox. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej li siti u qod fuq l-eminti. Saman qiegħed l-edowa tiegħek mirfes taħt riġrejk. Ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-edowa tiegħek. Ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek
fuq l-oljiet imqazza sa minn qabel is-seb. Bħan-nida jien nissiltek ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobix bih int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu flimkien int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. It-tieni qari. Kull meta tiklu u tixorbu ixxandru l-mowt tal-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-talim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li ngħata likom, għamlu dan tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kielu qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mowt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Nodħaj lill-Alla. Sekwenza. Dan ħobs l-anġili magħmul ikel għall-bnedmin fit-triq tal-ħajja, ikel bnina l-uliet kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Iżak fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sow, Ġesu tagħna ħenna lina, int tmana u ħarisna, int lilna l-ġitu rina fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li tafu tista' kollox li titmana hawn f'dil ħajja, emma milna l-koll imsieħba, faqda waħda l-koll werrieta mal-qtajiet tal-qaddisin. Amen, alleluja. Kjoġobkom. Jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qabad jitkellem il-folla fuq is-salt natalla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Fil-jum kien wasal fit-tmiem tiegħu, resqu lejh 12 qalulu ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula u l-irċiset tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom għatuhom intom xi jieklu, qalulu ma għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar 5,000 raġel. U qal lid-dixxiepli tiegħu qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet refajnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tuhom lid-dixxiepli biex inewluhom lin-nies. Kulħadd kielu xeba u mill-bċejjeġ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fit-12 il-qoffa. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bejna. Kikolli insaqsikom x'inhi l-Ewkaristija. Naħseb tatuna ħafna mistoqsijiet tajbin bħal l-Ewkaristija hija l-laqgħa ma' Ġesu. L-Ewkaristija hija il-quddiesa u hawnhekk tajjeb ngħidu li l-quddiesa tinqasam f'żewġ partijiet, il-liturġija tal-kerma u l-liturġija tal-ikel tal-ħobs fejn naqsmu l-ikel. Il-liturġija tal-kelma hija nisemgħu l-Vanġelu u l-qassis jagħmel ħsieb żej fuq dak li huwa l-Vanġelu mbagħad naqsmu l-ikla tal-mulej. Però l-Ewkaristija hija l-ikbar rigal li Alla seta' jagħti lill-bniedem. U l-Ewkaristija ma tiqafx fil-Knisja. L-Ewkaristija rridu ngħixuha barra. Aħna
L-Ewkaristija naraw ir-rigal niġu hawn nisimgħu l-kelma talla, nirċievu l-Ġesu u nirringrazzjawh. Jekk l-Ewkaristija hija dan biss, għadna ma fimniex eżatt x'inhi l-Ewkaristija. Aħna minn hawn iridu noħorġu u ngħaddu din l-Ewkaristija lil ħadd ieħor. Tgħidu li Fader kif ħa nagħmel dan jiena? Mela jien qassis, issa naraw kif ħa nagħmlu dan. Imma ħa nitilqu pass pass. Ħa naqraw ftit il-Vanġelu tal-lum. Mela Ġesu wara ġurnata jgħidilna l-Vanġelu, wara ġurnata jippriedka l-ewwel parti tal-Qudiesa, Ġesu qed iwasslilhom lill-Alla bil-kelma. L-Apostli kienu mdejqin, kienu xebew l-Apostli ġurnata jiġru wara Ġesu, ngħiduha kif inhi. Fil-fatt ridu jħelsu min-nies, ibagħtuhom ħajmuru jiklu x'imkien, għax aħna hawnhekk qegħdin il-bogħod, forsi rridu jiltaqgħu ftit ukoll ma' Ġesu, għax dana Ġesu tagħhom dejjem miegħu imma iktar kien ikun tan-nies u rridu jeħelsu minnhom, kienu ejjew, tinsewx li huwa diffiċli biex insegwu l-Ġesu ta' diffiċli. Ġesu huwa jirrikjedi ħafna kultant u ġieli jiġrilna hekk aħna wkoll ngħejjew u nippruvaw mulej issa qiegħ fil-lum daqshekk. Issa llum ħallik mill-ħafna talb, ejjejna, issa noqogħdu ftit flimkien u niklu biċ-ċobs, kienu bil-ġuħu kollha l-Apostli. U Ġesu xi jirrispondihom? Għatuhom intom xi jiklu, hawnhekk dieħel il-kunċett tal-Ewkaristija. Ġesu ma jistax joħroġ hemm barra, aħna niġu l-Knisja, imma baqa' ħafna nies hemm barra li ma jersqux lejn il-Knisja. Huwa d-dmir tagħna li wasslu l-Ewkaristija hemm barra. U l-Ewkaristija mhijiex għat-tajbin ta' biss, ma rridkomx tifhmuna ħażin ta'. L-Ewkaristija huwa sagrament tal-fejqan. Ki kollok ġerħa, ferita, id-dewwija u l-Ewkaristija dak li tagħmel. Minix qed ngħid li nirċievu l-Ewkaristija fid-dnub ta' imma Ġesu dejjem fettex f'ħajtu il-midinbin u tawhom l-Ewkaristija waslilhom lill-Alla. U aħna dak li rridu nagħmlu ġeli jiġri lili u ġeli jiġri lilkom. Ħammur nisma' qudiesa jew ħaqaddes ħaneħles ħalli mbagħad ikolli l-ġurnata kollha tiegħi. Ħammur niltaqa' ma' Ġesu, nirċievi l-Ewkaristija, nirringrazzjah tad-don li tani, ħalli mbagħad inkun nista' noqgħod relax dil-ġurnata kollha għax dmiri għamiltu. Imma l-Ewkaristija hija iktar minn hekk. Hija ħafna aktar minn hekk. L-Ewkaristija l-ewwel wara l-liturġija tal-kelma xi nispiċċa jpriedka l-qassis. Il-qassis aħna għandna parti nsejħula l-offertorju. Li ftit nagħtu każ għax ikun hemm il-kant, ikun hemm il-ġbir. Li mhumiex affarijiet żiena ta', speċjalment jekk bil-finanzi li niġbru ngħinu lill-fqar. Imma dak il-ħin aħna is-soltu nagħmlu proċessjoni jitellgħu l-offerti n-nies, illi nagħmlu hekk biex insibu l xi ħadd itellagħhom ta' kultant. Għax għadna ma fimniex. Fuq l-artal ma jitqaddisx biss il-ħobs u l-inbit, imma jitqaddes ix-xogħol tagħna. Dak il-ħafna ħin li nitħabtu ma' wliedna, dak il-ħafna ħin li ngħaddu fuq il-ħin tax-xogħol, dak il-ħafna faċendi li nagħmlu. Fil-fatt iż-żewġ ħutijiet x'għandhom x'jaqsmu mal-Ewkaristija? Il-ħut kien il-frott u l-araq tal-bniedem. Ġesu fuq l-artal iqaddes lilek u lili, bidnu bit-tiegħi, bid-difetti tiegħi. U hawnhekk tibda l-għaqda tal-bniedem ma' Ġesu fejn insiru ġisem wieħed. Taħsbux li ħanejt Terezija, l-imħabba x'tagħmel? L-imħabba tixbet għall-unità. Ġuvni u tfajla, raġel u mara li jħobbu xulxin, il-Vanġelu stess jgħidilna jsiru ġisem wieħed. Għax l-imħabba kalamita. U l-Ewkaristija x'inhi? Aħna u Alla nsiru ġisem wieħed. Aħna xi nirċievu l-Ġesu nkunu bħal Marija li ġarritu 9 xhur fil-ġuf tagħha. L-istess Ġesu jeżis ħuti ta' Marija kienet iġġorru fil-ġuf bħala bniedem bil-ġisem u d-dem u aħna nġorruh taħt ixbija tal-Ewkaristija.
taħt it-tqiq. Imma dak il-ħin Alla il-kobor kollu tiegħu jidħol biex ngħidlek fid-djufija tiegħi, fil-miżerja tiegħi u jħobbni kif jien. U dan is-sabiħ. Dini l-Ewkaristija żiskuti. L-Ewkaristija hija l-għaqda tiegħi intima ma' dak li jħobbni. U tfejjaqni. Min ikollu dnubiet venjali u jirċievi l-Ewkaristija, din ftitna nipritkaw aħna, id-dnubiet venjali jinħafru kollha bl-Ewkaristija. Aħna niġu jisna għadna kif ħadna l-Magħmudija bl-Ewkaristija, l-Ewkaristija tfejjaq. Bniedem li qed hemm barra u jersaq lejn is-sagrament tal-qrar u jirċievi l-Ewkaristija, dik ħadd biddillu ħajtu. Għalhekk il-Knisja illum ma tikkundanna l-ħadd. Għalhekk il-Papa talabna kemm il-darba illi nħallu l-kulħadd jersaq lill-Ewkaristija jekk hemm intenzjoni tajba, jekk hemm rara tajba qabel, jekk hemm il-volontà li ngħixu aħjar. Għax l-Ewkaristija tfejjaq lill-bniedem. Ħalli ma ndewwimkomx. Kif ħanejxu għad l-Ewkaristija? Hemm barra. Jiena din ma kontx naf, għalli mieli saċerdot li kont għandu l-Amerika u ħanajdlek minn barra kont ngħiddax assisu. Għax kien naqra hekk. Alla hippi ngħidlu jiena, però kellu prinċipji kbar u sbieħ. U għalli mieli jew darba ċelebrajna l-Ewkaristija l-ħadd u għamil funzjoni sabiħa, qedlu prosit jiena. Għalli issa ċelebrajna l-Ewkaristija, għalli tqarbnu n-nies, għalli dawn huma nies li qegħdin fil-Knisja, għalli baqa' ħafna nies hemm barra li rridu mmorru nagħtuhom l-Ewkaristija. U morna ħadna breakfast. Għalli issa ħammorru nagħtu l-Ewkaristija l dawk in-nies hemm barra. U mar għand waħda familja li kienet ippreparat kienu 25-30 breakfast, qabbihom fil-karozza fuq is-sejt ta' wara. U bdejna nduru il-parroċċa, isib il-dawn in-nies li jgħixu fit-triq, jorqdu barra, u jtihom breakfast kull wieħed u bella kafè sħuna. U għalli qed nagħtu l-Ewkaristija il dawn in-nies. Għalhekk l-Ewkaristija rridu ngħixuha, ma tiqafx x'inħorġu minn dak il-bib. L-Ewkaristija rid noħodha miegħi fil-familja. Jiena nista' nagħti l-Ewkaristija tiegħi lill-marti, lill-uliedi, billi nirrispetthom, billi jekk jiena forsi hemm xi ħaġa ma toġobnix, jekk nikkorriġi bimħabba, jekk nagħmel xi ħaġa nagħmilha bimħabba. Ma ngħajjatx, ma nagħollix leħni, imma nħobb u nkun qed nagħti l-Ewkaristija. Jekk jien naf li hemm mara fir-raħal tiegħi weħidha illi xi ntkellem ma forsi ikollok tiftaħ umbrella xi ttajjar ħafna bżieq u inti tmur u tagħmel kwarta tismagħha il-dik il-mara tajta l-Ewkaristija. Kultant l-anzjani biex nisemgħu u jirrepetu, imma meta inti qed tieħu paċenzja u tisma' jistgħu jkunu l-ġenituri tagħna, jistgħu jkunu l-familjari tagħna. Int qed tagħtihom l-Ewkaristija. U dal-qassejs għallimni xi ġifieri tagħti l-Ewkaristija. U nirrakkoltalkom l-aħħar fatt illi l-Ewkaristija nsiru nafu x'inhi mhux billi nstudjaw it-teoloġija ta'. Jiena l-Ewkaristija għalmitieli mara ta' 86 sena li ta' kuljum kienet tmur tisma' l-quddies ta' filgħodu mhux għawdex ta' dan barra minn Malta. Kull filgħodu l-qassejs kien isibu wara l-bib tistenneħ biex jiftaħ il-bib biex tisma' l-ewwel quddiesa. U fl-istess parroċċa kien hawn wieħed sinjurun bankier ma kienx jemmen. U kull nhar ta' sibt kien jidħol f'xi l-erba' ta' filgħodu bil-limużin kellu x-xufier b'xi erba' tfajliet miegħu wara lejli jagħmel xi parti u jiddieħaq bil-qassejs x'injara ħsejjer. U kien jiddieħaq b'dik il-mara li tisma' jara tistenna wara l-bib u jgħaddihom biż-żmien. Imma din il-mara li qatt ma studjat teoloġija kienet il-kawża tal-konverżjoni ta' dan ir-raġel. Jirrakkontaw dan ta' darba kien dieħel mix-xalar tiegħu u kienet nieżla ħafna snow, kienet xi -15 u
Ora l-qassis tiela il-Knisja kienet fuq nara ta' għolja. Jiftaħ il-Knisja, għal nishtaq naris tal dik ix-xieħa u ma ngħidilkomx xikli muża, x'aġġettivi uża lejn din ix-xieħa. Nishtaq nara llum sejra l-Knisja ġeda l-ksieħ u jdawwar rasu u jara fuq il-kubtejja titkaxkar għax kien jiżloq is-silġ tixxabbat ma' din l-olja biex tmur il-Knisja. Din irrakkonta jili l-qassis għalli li u irrakkonta lilu u mar id-dar għad fuq il-putruna stejqer ftejt u mar ħabbat l-qassis għallu għejdli x'għandkom ġadin il-Knisja biex mara ta' 89 sena jew 86 sena titkaxkar f'dan il-kseħ kollu biex tiġi hawn. U minn hemm bdiet il-konverżjoni tiegħu. Din mara ma studjax teoloġija ma kienet temmen li taħt ixbija tal-ħobs u l-imbejt hemm Ġesu. U minn hemm bdiet il-konverżjoni tiegħu. Beda jmur għall-katekizmu, tagħammet u min wieħed ma jemminx biddel ħajtu. Din tfisser noħorġu hemm barra u nagħtu l-Ewkaristija. Bl-eżempju tagħna, l-Ewkaristija rridu ngħixuha mhux nirċivuha biss. Ibda minni u aħna l-koll. Ġesu irid jilħaq il-dawk li hemm barra bl-eżempju tagħna fuq ix-xogħol fejn inkunu qed jistennina jiġi fina nirċievu regal minn ftit ieħor biex immorru ngħadduh lil ħadd ieħor. Ew nitolbu l-Ġesu jtina din il-grazzja illi bl-eżempju tagħna u bil-ħajja tagħna iwasslu l-Ġesu kull-Ewkaristija mad-dinja kollha. Għax Ġesu Ewkaristija ifejjaq il-midinbin, jikkonverti, idewwi l-feriti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew issa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nistqarru dak li nemmnu fih u ngħidu jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u jiet fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Roddu ħajri l-Alla llum fil-kobor tat-tieba tiegħu tagħna l-Ewkaristija u ġbu jsejħilna biex ninaqdu miegħu fl-Ewkaristija. Għalhekk nitolbuh u nirringrazzjawh u ngħidu flimkien ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-missirijiet kollha f'din il-ġurnata dawk ħajjin u dawk mejtejn biex il-mulej jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn, jagħtihom il-ferħ u lejna ta' dejjem dawk li ħallew din id-dinja. Nitolbu għas-saċerdoti li jwasslulna l-Ewkaristija biex il-mulej jagħtina saċerdoti qaddisejn, jagħtina saċerdoti li jħobbu l-merħla tagħhom u jridu jwasslu b'imħabba lill-Alla u l-Ewkaristija. Nitolbu għall-familji tagħna biex l-Ewkaristija għalihom tkun iċ-ċentru tal-ħajja tagħhom u fl-Ewkaristija jarfu l-imħabba sinċira li Alla jrid jidħol fil-qalb tal-bnedmin. Nitolbu għal dawk kollha li jassistu l-morda fil-batijiet tagħhom, nitolbu għal-morda għal dawk li qegħdin fil-mument tal-aħħar tal-ħajja tagħhom biex il-mument jagħtihom li jażlu lilu fuq kollox.
mulej Ġesu Kristu int li tinsab fina, għax aħna għadna miegħek fl-Ewkaristija. Nitolbuk tatina l-grazzja li nibqgħu nersqu dejjem lejn dan is-sakrament biex iwassalna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Itolbu ħubti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej għati fil-Knisja tiegħek l-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku huma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħaj bi Kristu Siedna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqaf għamla ta' sakrifiċċju li jibqa' għal dejjem. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna u rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta meta niklu l-ġisem tiegħu s-sakrifikat għalina, għana nintlew bis-saħħa, meta nixorbu demmu mxerret għalina, nindafu miħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, tajja kollha tal-eżerċitu tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħu u bla qiegħda ngħidu għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewtu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, wasanna fil-ola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Qudusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien sir jirnata biex mirajħibati ħaj l-ħobs, radlek il-ħaj, birek, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Ops, unixorbu dal-kalċi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk li taqqadna fi spiritu wieħed li jiena ser nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton mal-istijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Niftakru fil-missirijiet kollha tagħna b'mod partikolari li nitolbu għar-Roħ Mariġwan, Patist u Giuseppe Grima li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mar-raġel ta' San Giuseppe, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħru u insebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Qudiem Ġesu Ewkaristija, l-istess Ġesu li Marija rabbiet u Giuseppe ħares, l-istess Ġesu taħt ixbija tal-inbit, taħt ixbija tal-ħobs. Ejjew bil-qalb ngħidu t-talba, it-talba hekk sabiħa tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għenna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fija li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi. Dan huwa l-ħaruf Talla. Dan u dak li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Dem ta' Kristu jħarsna.
Nirringrazzjaw il-Ġesu li ċekken u ġie fil-qalb tagħna li fatta mħabba kbir sar parti minna u aħna sirna parti minna. Ġesu tina l-grazzja li dak li jgħixna hawnhekk immorru nxandruh bil-ħajja tagħna maħutna il-bnedmin. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li aħna nduqu minn issa l-ħewa li għadna kemm ġarrabna bid-dera tiegħek fis-sema li hawnhekk inti tagħtina ħiel tagħha fit-tqarbejn bil-ġisem u d-demm għażiż tiegħek bi Kristu Siedna. Xtieq nagħmlilkom x'avviżi u nfakkarkom li propju nhar l-erba' li ġejja hija l-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu, il-festa ta' meta Karm Nigrima semet il-leħen ta' Omna Marija. Il-programm irċivejtu anke id-dar mal-bullettin se ngħidilkom biss fil-qosor il-programm tat-tlieta u l-erba'. It-tlieta l-Qudiesa fil-għaxija tkun fis-6:30 bħas-soltu bis-sem tar-reliġjużi u persuni jikkonsagrati. Imbagħad fis-7 ta' filgħaxija l-Isqof Anton Tewma sejjer jagħmel mixja kif ukoll ġirja li għalihom huma mistiedna l-sportivi. Kulħadd huwa mistieden din il-mixja ta' 11 kilometru minn ħdejn is-santwarju tal-Qala għal santwarju ta' Pinu. Il-mixja tibda fis-7 ta' filgħaxija. Imbagħad il-jum tal-festa, il-Quddies, ġifieri l-erba' 22 ta' Ġunju. Il-Quddies filgħodu ikun hekk, fil-5, fis-6 u fis-7. Fid-9 imbagħad ikun hawn il-pontifikal tal-Isqof Anton Tewma li fit-tmiemu tingħat is-supplika lil Madonna ta' Pinu. Imbagħad fis-7 fis-6 ta' filgħaxija ikun hawn quddiesa oħra immexxija mill-Arċipriet tal-Arb fil-waqt li fis-7:30 pontifikal solenni immexxi mill-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Cicluna. Is-Sibt imbagħad marbuta anke mal-ġrajja ta' din il-festa għażiża għalina, Monsignor Isqof fis-7:30 sejjer jiċċelebra quddiesa li għalija huma mistiedna il-familji li qegħdin jistennew xi tarbija. U propju f'din il-quddiesa isir id-berik tat-tarbija fil-ġuf. Din il-quddiesa tkun partikolari għal dawk il-familji li qegħdin jistennew tarbija. Il-quddiesa li hija miftuħa għal kulħadd tkun dejjem bħas-soltu fis-6:30. Il-Fran fil-Gwatemala. Intom tafu li nidejna dan il-proġett biex bħala tifkira tal-100 sena mill-mewt ta' Karm Nigrima, ix-xebba li semet il-leħen tal-Madonna, qegħdin nagħmlu ġest ta' karità billi nofru lill-missjonarju Anton Grek, missjonarju Għawċi ġewwa il-Gwatemala, nofru lu dawn il-fran. Kull forn jiswa 100 euro. Fil-bidu konna qegħdin naħsbu biex niġbru sempliċement 25 għaliex dan is-saċerdot qed jiċċelebra 25 sena ġewwa l-missjoni. Però grazzi għall providenza u għall-għajnuna ġeneruża kbira tagħkom sissa diġà ġbarna 88 forn. U allura t-target tagħna hu qegħdin niċċelebraw il-100 sena ejjew bil-ftit oħra niġbru u nagħtuh 100 forn. Propju diġà Dun Anton il-bieraħ waslulna r-ritratti mill-lejla jew għada tkunu tistgħu tarawhom ukoll fil-Knisja. Diġà qassam l-ewwel 40 forn lill-40 familja. U hawnhekk huwa l-bieraħ bagħtilna 40 ritratt ta' dawn il-familji li qegħdin jirċievu dawn il-fran. Fatti xi ħaġa gustusa hi li kull forn fuqu għandu l-isem Madonna ta' Pinu. Imbagħad hemm min-numru tal-liema forn kien, pereżempju Madonna ta' Pinu 15, Madonna ta' Pinu 22. Sissa Dun Anton diġà qassam 40 forn. Jiena l-bieraħ xi nirċivejtu wettu li jiena nemmen u ċert li l-100 forn jirnexxielna niġbruhom grazzi għall ġenerożità. Minix nistenna li toffru 100 euro,
Min jista għala le, imma anke 5 euro, anke 10 euro. Ħafna minn dawn il-fran inġabru bil-ftit minn ta' kulħadd. Imma bekk aħna nistgħu ngħidu fil-festa ta' Pinu ma nfaqniex in-nar fid-duħan tal-murtali huma sbieħ. Imma l-għada wara ftit sekondi lanqas id-daħna ma tibqa' tara. Imma nistgħu ngħidu hemm 100 familja li għandhom fuq iex isajru biex jieklu. Grazzi mill-ġdejt għal-ġenerożità tagħkom u l-ħadd it-tajjeb. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.